Mis-sena d-dieħla mal-1500 student li jattendu l-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-MCAST se jkollhom l-opportunità biex jidħlu f'apprentistat. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Owen Bonnici waqt it-tnedija sejħa ġdida tal-MCAST tal-kumpaniji biex jikber in-numru ta' apprentistati offruti is-sena d-dieħla. Bipjaċir ngħid illi għandna rata ta' 10 employers ġodda fil-ġimgħa. Biss għadna wkoll illi minn dawk il-partners illi diġà huma eżistenti, aħna nippjanaw minn issa għal frar biex naraw kemm hija l-possibilità illi joffru opportunitajiet ta' xogħol. Studenta li temmet b'suċċess l-apprentistat tatna l-esperjenza tagħha. Finalment wara l-estejt iż-żmien tal-apprentistat wara li għadda l-kors is-sentejn, hemm ġejt offruta li naħdem mal-kumpanija x'kont trenjata biżejjed, kelli l-esperjenza biżejjed u drajt il-kultura tal-kumpanija biżejjed biex inkun ideali għax-xogħol li kont qed nagħmel u nkompli fuqu. L-intrapriżi wkoll iħarsu lejn l-apprentistat bħala opportunità. Il-benefiċċji li jiena nara huwa li transition bejn l-apprentistat u l-post tax-xogħol tant tkun smooth minħabba li jkunu esposti għall-kumpanija, għall-policies and procedures, jkunu esposti għal kif jimxu ma' ċertu regolamenti, ma' ċertu proċeduri, li allura ovvjament meta mbagħad jibdew fuq il-post tax-xogħol dik it-transition tkun qiegħda hemmhekk għall-ewwel. Fl-indirizz tiegħu il-prinċipal u l-kap eżekuttiv tal-MCAST il-professur Joachim James Calleja qal li l-apprentistati huma mod effiċjenti biex il-kumpaniji jsibu impjegati ġodda. Fil-waqt li l-Ministru Owen Bonnici qal li dan il-Gvern dejjem emmen li l-apprentistati huma kruċjali biex jitjiebu l-ħiliet taż-żgħażagħ. Aħna kompetittivi ħafna għaliex għandna workforce tajba ħafna. Fil-qofol ta' din il-ħidma hemm l-MCAS, istituzzjonijiet vokazzjonali bħal-muwa l-MCAS, illi jagħmlu dan ix-xogħol kollu għal ġid ta' eluf ta' studenti.